Investiment fil-Malta Film Studios ser jara li s-settur tal-films f'pajjiżna jsir wieħed iżjed attrajenti dan b'master plan b'investiment ta' 35 miljun euro mill-Gvern li ser ikun qed jara titjib sostanzjali fil-Malta Film Studios fil-Kalkara. Waqt żjara mill-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo u stqarr kif fl-aħħar snin din l-industrija ħallit madwar 32 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Qal li iżjed produzzjonijiet irridu jinġiebu f'pajjiżna sabiex dawn isarfu wkoll ta' reklam turistiku tajjeb. Matul it-8 xhur li għaddew din l-industrija ħallit fl-ekonomija ta' pajjiżna madwar 32 miljun euro. Fejn qed naraw kif minkejja d-diffikultajiet kollha li għaddiet minnhom id-dinja kollha, din l-industrija baqgħet għaddejja l qudiem hija waħda reżiljenti. Nħares il-qoddim li b'dan il-master plan ikun nistgħu noffru iżjed opportunitajiet lill poplu Malti Wawċi fejn tidħol din l-industrija tal-films. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grek spjega kif dan l-investiment fil-Malta Film Studios ilu mistenni u ser wassal sabiex pajjiżna jkompli jattira iżjed produzzjonijiet ta' livell għoli. Stqarr kif il-Gvern wieġeb għal din l-għajta ta' bżonn ta' investiment dirett fis-settur tal-films pajjiżna. Kif fin-1964 u 1979 ta' qabilna bnew l-akbar tankijiet, illum qed nerġgħu nikbu l-istorja biex inkomplu nsaħħu nibnu faċilitajiet ġodda u nkomplu nsaħħu il-Malta Film Studios biex bekk inkomplu nibnu minn Malta world class film industry biex inkomplu nattiraw aktar produzzjonijiet lejn pajjiżna u wkoll inħajru aktar nies jitlu fl-industrija tal-films.